L-industrija marittima ta' pajjiżna hija industrija li tagħti kontribut kbir f'pajjiżna. Settur li jinkludi fih 11,500 impjegat li jaħdmu direttament f'din l-industrija. Huwa proprju għalhekk li l-Gvern għandu jirrikonoxxi d-diffikultajiet kbar li nsab fih dan is-settur. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'laqgħa li kellu mal-Malta Maritime Forum, laqgħa li għalija kien hemm preżenti l-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Agius, il-kelliem tal-Oppożizzjoni l-Investiment Ekonomiku Kristi De Bono u l-kelliem għat-Trasport Tony Bezzina. Joe Borg, Chairman tal-Malta Maritime Forum, spjega li l-aħjar miżura ta' ġustizzja soċjali f'dawn iċ-ċirkostanzi li qed ngħixu fihom huwa li jkun hemm formula taqsim tal-pis b'livelli proporzjonali bejn il-Gvern min iħaddem u l-impjegati. Fil-laqgħa mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija, il-Forum Marittimu wera kif l-industrija marittima Maltija ilha ġġorr il-pis kollu waħedha minn Jannar, meta l-portijiet Ċiniżi ingħalqu u l-bastimenti kellhom inħassru vjaġġi sħaħ minħabba nuqqas ta' merkanzija. Huwa fatt magħruf li bejn Jannar u April tħassru aktar minn 400 vjaġġ merkantili madwar id-dinja, b'Malta tieħu parti mid-daqqa ta' din is-sitwazzjoni. Adrian Delija saħaq li minkejja li nafu li din is-sitwazzjoni se tippersisti fit-tul, il-Gvern mhux qed jirrikonoxxi d-diffikultajiet kbar li nsab fih dan is-settur. L-MMF ipproponiet numru ta' miżuri proattivi li għandhom jindirizzaw kemm is-sitwazzjoni attwali kif ukoll meta tgħaddi din il-pandemija. Dan għaliex din l-industrija qed tiġġieled battalja għas sopravivenza biex iżżomm għexieren ta' jobs. Waqt il-laqgħa huma qalu li d-deċiżjoni tal-Gvern li jinjora l-industrija marittima se jkollha impatt qawwi u fit-tul.